Fl-aħħar plenarja qabel ġie aġġornat għall-vaganzi tas-sajf, il-Parlament Ewropew adotta l-programm tal-faċilità Nikkollegaw l-Ewropa u alloka fondi għal proġetti diġitali tat-trasport u ta' enerġija minn din is-sena sal-2027. Fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu, One News tkellem mal-Europarlamentari Laburista Josiane Cutajar li spjegat kif 60% ta' dawn il-fondi jridu jintużaw biex jintlaħqu objettivi relatati mal-klima. Ħajkonna propju 30 biljun euro li 60% minnhom ħajmorru għal qasam ambjentali u qalba ambjentali li rridu nagħmlu żgur li pajjiżna se jkun jista' jibbenefika fir-rigward ukoll. Id-dibattitu mhux se jieqaf mal-plenarja kif jiena membru wkoll tal-Kumitat tat-Trasport u anke l-Kumitat tal-Industrija fejn kontinwament nisħaq għall-importanza wkoll li jkollna fondi dedikati għal pajjiżi gżejjer bħal tagħna. Filwaqt li notat kif dawn il-fondi jintużaw ukoll biex ikun kofinanzjat il-proġett tal-Junction tal-Marsa, Cutajar spjegat kif il-fondi minn dan il-programm huma utli ħafna għal pajjiżna. Bħala membru stat li huma magħmul minn gżejjer aħna għandna ċertu iżolament mill-kumplament tal-Ewropa u għaldaqstant dawn huma fondi li jistgħu jgħinuna fil-qalba ambjentali u diġitali anke fejn jitlu sorsi ta' enerġija iktar nadifa.